Matul il-jum tal-erba' l-Prim Ministru Robert Abela kien Brussell fejn attenda l-Kunsill tal-Kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Golf GCC. Dan huwa l-ewwel summit tax-xorta tiegħu bejn iż-żewġ reġjuni u qed jitqies bħala opportunità sabiex l-Unjoni Ewropea tiżviluppa subija aktar qrib mal-GCC u l-istati membri tagħha. Dawn huma l-Emirati Arab Magħquda, il-Baħrejn, l-Arabja Sawdija, Oman, il-Qatar u l-Kuwait. Il-ftuħ tas-summit kien iddominat b'appelli kontinwi għal waqfien mill-ġlied f'Gaza, fil-Libanu, kif ukoll fl-Ukrajna. Dawn l-appelli saru mill-mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej kollha, Charles Michel, il-President tal-Kunsill Ewropew, Ursula von der Leyen, il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Dan l-appell sar ukoll mill-Prim Ministru Malti Robert Abela. Fuq kollox tkellimna wkoll dwar deeskalazzjoni. Jiġifieri dak li qed naraw bħalissa huwa eskalazzjoni sfortunatament. U hemmhekk tidħol l-importanza dak kien il-messaġġ forsi ewlieni li wassalt tal-ceasefire permanenti, jiġifieri t-twaqqif tal-ġlied u ninnota wkoll ir-rwol li kellu pajjiżna f'dawn l-aħħar xhur kemm fih dan l-OSCE kif ukoll fih dan il-United Nations Security Council anka fit-tfassil ta' żewġ riżoluzzjonijiet importanti li proprju kienu jimbuttaw għal dan il-għan. Ma rridx noqgħod ngħid x'għedna f'dawn l-aħħar xhur għax forsi mhux daqstant importanti imma konna konsistenti. Il-Prim Ministru għamel ukoll appell partikolari li tratta l-involviment ta' non-state actors f'dawn il-konflitti, speċjalment tal-Iran. L-Iran għandu rwol influenti. M'hemmx dubju dwar dak. Il-punt huwa jekk dak ir-rwol influenti huwiex se jeżerċitah biex itellal fuq it-temperatura jew jiffukax ir-rwol b'saħħtu għandu lejn sforzi ta' medjazzjoni biex iwasslu għad deeskalazzjoni. Dak li tiġri bħalissa m'għandix għax noqgħod nikkommenta dwar għaliex huwa ċar. Ma naħsibx li għatem biżżejjed ir-rwol ta' deeskalazzjoni, però nemmen li nistgħu naslu għal dak il-għan ukoll. Però nemmen hemmhekk li jrid ikun hemm ukoll l-involviment tal-komunità internazzjonali b'mod ġenerali, jiġifieri jiena d-dispjaċir li tħaddit miegħek qabel nerġa' ngħidu issa. Id-dispjaċir li kelli fih dan il-Kunsill Ewropew illi fil-konklużjonijiet li kellna fih dan il-Kunsill f'dawn l-aħħar xhur kien hemm okkażjonijiet li meta ġejna fuq il-Lvant Nofsani kontrarjament għall gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja qaqqas konna kapaċi nieħdu pożizzjoni f'konklużjoni. Dr. Abela ċenna s-sitwazzjoni fl-Ukrajna u tenna li l-irwol tal-komunità internazzjonali huwa kruċjali sabiex tirbaħ il-paċi dejjema. Dan flimkien mal-prinċipji komuni tas-sovranità u l-integrità territorjali u tkellem ukoll dwar il-potenzjal tal-sħubija bejn ir-Reġjun Ewropew u dak tal-Golf fis-settur tal-enerġija rinnovabbli u trasport marittimu. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-attakki tar-Russja u l-attakki tal-Ħamas fis-7 ta' Ottubru ipperikolaw l-istabilità tar-reġjun. Għalhekk argumentat li d-diplomazija biss tista' twassal għal soluzzjonijiet u wedet li l-Ewropa se tibqa' promotur tal-paċi u l-progress. Il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal li s-summit hemm bżonn jibgħat messaġġ ta' għaqda, tama u ħidma ekonomika f'diversi setturi. U x-Xejk tal-Qatar Tamim bin Hamad Al Thani li mexxa s-summit ma' Michel qal li r-reati ta' gwerra qed isiru n-normalità fil-Lvant Nofsani u li dan mhuwiex aċċettabbli. Fl-2023 kienu ġenerati 170 biljun euro f'kummerċ bejn l-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi tal-GCC li għamel lil dawn il-pajjiżi d-disa l-akbar sieħeb fil-kummerċ tal-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar snin l-Unjoni Ewropea bdiet timporta ħafna aktar fuels minn dawn il-pajjiżi hekk kif ma baqgħetx timporta mir-Russja fid-dawl tal-aggressjoni fl-Ukrajna.